President tal kunsill Vice-Kapijiet, Segretarju, Assistent Segretarju Generali, Konsilliera Nazjonalisti. Ja tawek nindirizza l kunsill Generali għall-ewel darba bħala kandidata l-elezzjoni tal-2018. Għandinifem li għal-ħafna jina zazuħ li minix neċessarjament identifikat mal partit Nazjonalista. Imma jina zazuħ li nixet li l-Partijt Nazjonalista jgħad verament għaddej minn bidla, minn tiġdid. Grazzi l ġdida taħt il-Kap Sajmen Li L-għigu mux għatmexija ġdida, ki kullum għoddim maħnx numru sabiħ ta' fostom kandidati għall-elezzjonijiet li ġajjien, zazax li jumma l-futur tal-partit u fuq kollox il futur tal pajjiż Minni xwis il-li tħalt fil-dar ċentrali għall-ewel darba, ftit wara kont jgħet nidar għoddim il-Komissjoni tal-Azla tal-Kandidati xassejtni sodisfatt bil-kuracċ il-li kelli biex ner saqqoddim lazla tal-kandidati. U dak-inar izda, xassejtni iktar sodisfatt il-li jgħat nazil il-li nissiħe bil-partit nazjonalista. Partit il-li dajem araf jibni il-politika tijaw fuq il-valuri u l-prinċipji. U dak-inar bħal-qatra fuċċajan li minnu ma kellix semimma. Kien min ma hemmx fil-kredenzjali tiegħi, kien hemm min qalli li għadni ġdid, però fis-sewwa kulħadd xi darba jkun ġdid. Kien hemm ukoll min qalli li m'għandix posti fil-partit minħabba natura tal-professjoni tiegħi. Però lum hija ta' hawnhekk mhux talli qiegħed fid-dar ċentrali, iżda talli qiegħed nindirizza lilkom fil-Kunsill Ġenerali. Xi ġimgħat ilu Il-tajt ma l-ex komissarju Tonio Borċ, il lu u kien jikkontesta fuq il distretti li ħankun jgħat nikkontesta jien. U bid-bissima għallili li meta kien beda jikkontesta, kien għanka jgħat jitħajjar li jgħamil plakka komemorattiva ta' 10 snin kandidat imma għad deputat. U dan li li jgħat jgħin Mux li li imma li zazax kolla il-li res il-partijt biex jikkontestaw l-elezzjonijiet il-li ġejjim. Illum aktar minn sena u nofs wara jgħata unek l-ewennek tal-li politika ta' determinazzjoni. U xorta wahda għadni nħossni bħala għatra foċejan. Imma għatra foċejan li fiħ għandi sem, fiħ għandi dmir u fiħ għandi responsabilta lejn il partit u lejkom fuq kollox. Jina bħalkom nazjonalist. Nazjonalist muxax biss nħob il-partijt nazjonalista imma xinħob l-nazzjon indipendenti, a l-nazzjon imsiħeb fl-Unjoni Ewropea, dejjem grazzi għal-Partit Nazjonalista u l-kizbit li għamil ma tull snin Imma fuq kollox jiena nazjonalist għalix nemmen fil-demokrazija, nemmen fil-ġustizja, fil, fil libertà fuq opportunitajiet u u fuq kollox nemmen fil-politika onesta. Fil-dawl ta' politika onesta, il-tema li għanda tiħu l-Partit Nazjonalista saladba tal-elezzjoni ġenerali li jmiss u għalix le, trebbaħ li l partit nazjonalista l-elezzjoni li jmiss. al kontrarju ta' dawl ta' politika nisa mill-onesta mill-gvern li il-poplu ijat jaffaċja il-lum. Irridu narfu li dan il-nazzjon ma jixraqlux u permettu li nislet tlet eżempji. ma jixraqlux il-li ikollu gvern li għandu ministru tal-edukazzjoni il-li għata qalbu mill-edukazzjoni warra b-valur tant importanti f-demokrazija il-valur tal-inkluzjoni dal pajis ma jixraqlux li kollu gvern li għandu ministri jinnegaw il-verita anke jekk il-fatti ed-din juru xort oħra. Dan il-gvern huwa gvern li għandu għal albu koll il-meritokrazija fuq il-bilbord sa' elezzjoni bis. U din hija responsabilta ta' tmexxija tal-Partit Nazjonalista, tal-Kap Sajmin Buzuttil, tiegħi bħala kandidat żagħżugħ TAKOM bħala kunsillira tal-poplu Malti. Responsabilta li fl-imkien biex Malta jkollha opportunità, opportunità li d-esperjenza politika onesta. Tħossu kom obbligati tinaqdu mal partit Nazjonalista. Laqqas man tkom obbligati tivvutaw għal partit Nazjonalista. Pero kunu responsabli. Kunu responsabli għalix dan il-pajis tassew jixraqlu partit politiku il-li jgħat prezenta vizjoni politika differenti. Politika illi hija bazata fuq l-onesta. Għandi ħolma ħbib tiegħi. M'għandix dubju l-ħolma tiegħi hija kif ukoll il-ħolma tal-kap u tat tmexxija. Il-ħolma li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni li jmiss mhux għax il-gvern ikun twarrab mill-onesta jew għax il-gvern ikun tilef il-fiduċja tal-poplu, imma għaliex il-Partit Nazzjonalista ikun rebaħ Il-fiduċja tal-poplu u jkun qiegħed jippreżenta politika ġusta, politika responsabbli, politika onesta. Grazzi.